Il-ħamis fil-għaxija fil-padiljun tal-isports f'Kordin ittellat l-attività I'm in the Rally. Masreli għaż-żgħażagħ imtella mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. Eluf ta' żgħażagħ attendew b'entużjażmu u b'enerġija kbira għal din l-attività biex jisimgħu l-messaġġ tal-mexxej Laburista Joseph Muscat. Fl-indirizz tiegħu minn qalb iż-żgħażagħ, Joseph Muscat qal li l-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista huwa id-dar naturali taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha. Fil-waqt li ħaddieħor qed jattakka lill-istudenti, Joseph Muscat qal grazzi lill-istudenti li laqgħu il-messaġġ ta' dan il-moviment. Intom il-qalb kbira ta' dan il-moviment, il-qalb ta' dan il-pajjiż, ejja nuru lil dan il-pajjiż x'kapaċi jagħmlu żgħażagħ li dan il-pajjiż lest li jilqa' liż-żgħażagħ li jkunu mhux biss spettaturi iżda żgħażagħ li jkunu protagonisti. Il-mexxej Laburista qal li rid ikollna pajjiż fejn iż-żgħażagħ qiegħda ma jkunux imsejħa insignifikanti. Qal li fl-istess waqt li ħaddieħor qed jgħid li m'hawnx problemi ta' xogħol fost iż-żgħażagħ, f'pajjiżna hawn mill-anqas 4600 żagħżugħ li mhux qed jaħdmu. Irridu nagħtu xogħol li jixraq liż-żgħażagħ tagħna għal Joseph Muscat biex dawn ikunu jistgħu wkoll imexxu il-familji tagħhom. Il-mexxej Laburista rjafferma l-garanzija ta' xogħol, taħriġ u edukazzjoni għaż-żgħażagħ u l-impenn li studenti li jaħlu sena jingħataw it-tieni ċans billi jingħataw stipendju bħala inċentiv biex ikomplu jistudjaw. Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza li fil-jiem li fadal tal-kampanja elettorali iż-żgħażagħ ikomplu jikkonvinċu aktar żgħażagħ biex jingħaqdu mal-moviment madwar il-Partit Laburista, moviment li ma jħares lejn l-uċuħ. Fadal 8 ijiem, 8 il-ġranet illi fihom għandi bżonn il-ħidma tagħkom. Kull waħda u kull wieħed minnkom inħeġġiġkom ikkonvinċu żagħżugħ u żagħżugħa oħra illi tingħaqad magħna. Dan huwa l-moviment ta' għaqda, il-moviment li verament jixraqlu pajjiżna, il-moviment li ħankunu kburin li konna protagonisti fih, il-moviment ħbib tiegħi li ħajwellet il-ħolma tagħna fejn pajjiżna ikun li nistgħu nsejħulu Malta li tkun tagħna il-koll. Joseph Muscat għala id-diskors tiegħu b'appell qawwi liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin biex ma jkunux spettaturi iżda jsiru protagonisti billi jikdbu l-istorja ta' dan il-pajjiż. Lil dawk kollha li ħajkunu qegħdin jivvotaw għall-ewwel darba lil Partit Laburista. Ngħidilkom ejjew niktbu l-istorja ta' dan il-pajjiż flimkien. Ħaniktbuha flimkien kapitlu kbir fl-istorja ta' pajjiżna illi xi darba lil-ulidkom għadkom tridu tgħidulhom iva jien kont hemm, iva jien kont fuq in-naħa it-tajba tal-istorja, iva konna kapaċi illi fl-2013 il-ġurnata tad-9 ta' Marzu minflok konna spettaturi, konna protagonisti.